Bżied oħra fil-kumpens għall-għoli tal-ħajja l-Gvern se jkun qed jalloka 100 miljun euro aktar f'pensjonijiet fil-waqt li se jkun qed jalloka 350 miljun euro oħra biex ikompli jissussidja il-prezzijiet tal-enerġija u l-fuels. Il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana ħabbar dan waqt business breakfast organizzat mit-Times of Malta fejn sostna li għall-budget tas-sena d-dieħla il-Gvern għal darb'oħra mhux se jżid jew jintroduċi taxxi ġodda. Hekk kif wieġeb il-mistoqsijiet kemm tal-ġurnalisti kif ukoll tal-imsieħba soċjali, il-Ministru Caruana sostna li l-prijorità tal-Gvern li jassigura finanzjament b'saħħtu biex jagħmel tajjeb għal miżuri soċjali tant importanti. Fost oħrajn dwar iż-żieda fil-kola li din is-sena se tkun qed tlaħħaq 18 euro u 81 ċentesmu fil-ġimgħa, Caruana rrimarka li din se żżid madwar 100 miljun euro fil-ħlas tal-pensjonijiet, dan fil-waqt li ftehimiet kollettivi ġodda se jżidu ħlas tal-Gvern madwar 70 miljun euro. Budget li ħajkonna nhar it-tnejn se jkun budget li qed iserħan il-moħħ għaliex se jkun qed juri ċertu dixxilpina fiskali ma fl-istess waqt se ikompli nsostnu l-impentana f'dak li għandu x'jaqsam is-sussidji fuq l-enerġija li huma tant importanti għall-industrija kif ukoll għall-familji Maltin u Għawċin, imma iżda aktar minn hekk ukoll il-budget ta' nhar it-tnejn se jkollu nefqa sostanzjali fuq l-element soċjali għaliex dan huwa gvern li se jkompli jkun viċin il-poplu Malti u Għawċin. Sa dan it-tant Clyde Caruana rrimarka wkoll l-importanza tad-dixxilpina fiskali e kif il-Gvern se jkompli jisħaq favur dan. Fil-fatt il-Ministru għall-Finanzi aċċenna wkoll għal sistemi ta' intelligenza artifiċjali li se jkunu qed jgħinu jidentifikaw persuni li jevitaw it-taxxa. Dwar dan sostna li s-sistema tiġi ttestjata fost numru ta' negozji. Hawn il-Ministru rrimarka l-importanza ta' din il-ħidma e kif tenna raġuni ewlenija tkabbir ekonomiku f'pajjiżna u li jonqos dan l-abbuż. Dak li konna ħabbarna aktar kmieni din is-sena fil-fatt diġà sar ħafna xogħol fuqu, bħalissa qed isir lit-testjar fuqu sabiex naraw li minn Jannar li ġej sistemi li konna qed naħdmu fuqhom matul din is-sena jidħlu b'mod aktar attiv u jkunu jistgħu jtuna l-frott tagħhom. Mistoqsi dwar l-isfida tal-inflazzjoni u dak sostnut mill-Membru Parlamentari Ewropew Alexa Ġussaliba brabta ma' abbuż minħabba pożizzjoni kompetittiva b'saħħitha minn importaturi f'pajjiżna, il-Ministru għall-Finanzi rrimarka kif id-daqs tas-suq f'pajjiżna minnu fih joħloq sfidi mill-lat ta' kompetittività. Hawn Caruana ċenna anke għal dak li sostnit il-President tal-Bank Ċentrali Ewropew Christine Lagarde li r-realtà hi li hemm elementi ta' greed inflation. Dwar il-paga minima l-Ministru għall-Finanzi rrimarka wkoll li bħalissa għaddejjin diskussjonijiet li kważi ġew konklużi brabta ma' dan bejn l-imsieħba soċjali. Il-Ministru għall-Finanzi rrimarka wkoll kif id-diskors tal-budget tas-sena d-dieħla se jkun qed jinnota investimenti sostanzjali fl-industrija tal-manifattura u s-setturi finanzjarji.